Illum nagħmlu t-tifkiri ta' San Giuseppe Moscati. San Giuseppe Moscati huwa l-ewwel tabib moderni ġie kanonizzat. Imwieled fil-25 ta' Lulju tal-1880 f'Benevento, l-Italja. Huwa għex l-Evanġelju permezz tal-professjoni ta' għalliem u tabib. L-għarfien Kattoliku tal-ġisem u tal-ruħ tat informazzjoni ċara fuq il-professjoni tiegħu. U wara li l-qrar u tqarbin bħala ewwel mediċina. Il-qdussija ta' Dr. Moscati u devozzjoni ma kinux limitati biss għall-prattika tiegħu biex jgħin il-fqar, huwa spiss ta' servizzi tiegħu b'xejn lill-pazjenti tiegħu. San Giuseppe Moscati ħassu wkoll il-ħtieġa biex jagħti appoġġ lill-qassisin u dawk fil-ħajja reliġjuża bit-talb tiegħu. Għaliex, kif huwa qal, huwa faċilment jiġu minsijin mill-insara peress spiss jaħsbu li dawn ma jeħtieġux talb. Kien iġorru wkoll kuruna fil-but biex ifakkar lilu nnifsu fil-Madonna. U għalhekk falla speċjalment x'inhi jkollu bżonn jagħżel deċiżjonijiet importanti. San Giuseppe Moscati miet fit-12 ta' April tal-1927 b'kawża naturali fl-uffiċċju tiegħu bejn appuntamenti tal-pazjenti. Huwa kien ibbeatifikat fis-16 ta' Novembru tal-1975 mill-Papa Pawlu VI u ikkanonizzat fil-25 ta' Ottubru tal-1987 minn Papa Giovanni Paolo II.